Il-preżentatur u ġurnalista TVM Norman Vella ġie ordnat biex minn nhar it-Tnejn li ġej ma jibqax jirrapporta għax-xogħol fil-bini tal-PBS. Norman Vella ġie infurmat b'dan it-transfer permezz ta' email direttament mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Din l-email tgħid li mill-ewwel ta' Lulju għandu jirritorna lura fl-Uffiċċju tal-Immigranti fejn kien jaħdem mal-Gvern u li din id-deċiżjoni ttieħdet fil-linja tal-Public Policy. Iżda din l-email tonqos milli tgħid x'inhi r-raġuni wara din id-deċiżjoni. Xi ħaġa li Norman Vella jħalliha għall-pubbliku biex jaħseb dwarha kif sostna ma' dan l-istazzjon. Din id-deċiżjoni ġiet ikkomunikata lili mingħajr ebda raġuni, spjegazzjoni, ġustifikazzjoni. Però aħna għandna l-vantaġġ li x-xogħol tagħna jarawh u jistgħu jiġġudikawh in-nies. Jiena rrid ngħid li nagħmel il-programm nipproduċih u nippreżentah TVM għal dawn l-aħħar 9 xhur issa wasalna fl-aħħar tal-iskeda u darbtejn survey tal-Awtorità tax-Xandir jikkonferma bħala t-tielet l-iktar programm favorit mat telespettaturi Maltin u Awċin. Ġej qabel TVM minn 6 snin fejn kont immexxi t-tim ta' Xarabank u flimkien ma' dan it-tim minna Xarabank u biografiji, żewġ programmi li rebħu 7 awards f'dawn it-tnien 7 awards tal-ġurnaliżmu. Fil-fatt ġimagħtejn ilu kelli l-unur li fisem it-tim ta' biografiji niġbor 2 awards għall-ġurnaliżmu. U llum ħarġet din id-deċiżjoni. Issa nħalli fidejn in-nies biex jiġġudikaw jekk din id-deċiżjoni hija bbażi ta' meritokrazija jew għal raġunijiet oħrajn. Norman Vella ilu jippreżenta l-programm TVM minn Ottubru li għadda flimkien mal-kumpanija Where's Everybody li kien beda jaħdem magħha fl-2006. L-aħħar programm li se jkun qed jippreżenta se jkun il-ġimgħa. Fil-programm tal-erba' wara rċieva l-email, Norman Vella irringrazzja lil daw kollha fil-PBS u Where's Everybody li minn Ottubru li għadda iwrew fiduċja fih. Fis-snin 90 Norman kien jaħdem mal-gazzetti tal-General Workers Union l-Orizzont u t-Torċa u għamel żmien ukoll jaħdem mal-istazzjon laburista Super One.